L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ppubblika littra ta' riżenja ta' Peter Grech illi fija spjega li d-deċiżjoni li jwarrab ma kinitx waħda faċli, iżda li ħada wara li laħaq l-età tal-pensjoni. Fl-ittra tiegħu Peter Grech qal li hu dejjem wettaq dmiru skont il-Kostituzzjoni, iżda esprima dispjaċir għal mod kif ġie stmat fid-dibattitu pubbliku li skont hu kien ta' spiss diżappuntanti, inġust u dirett biex joħloq perċezzjonijiet folots. Grech qal li meta hu ma rribattix dak li ntqal fil-konfront tiegħu huwa ġie interpretat li qed jaċċetta dawn l-akkużi. Peter Grech ilmenta li l-kritika dwaru u b'mod partikolari dwar il-qadi ta' dmirijietu bħala Avukat Ġenerali kienet inġusta u li diversi attakki fuqu u l-interpretazzjonijiet mawġin ta' uħud mid-deċiżjonijiet li ħa ma waqfuhx milli jkompli jaqdi dmiru fedelment bħala Avukat Ġenerali. U qal li dak li ġie fit-tmiemu kien vjaġġ qiebes iżda ta' sodisfazzjon. Grech kien instab fost l-oħrajn li kien kiser il-Kostituzzjoni meta ċaħħat lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija minn kopja ta' rapport Egrant, rapport li eventwalment ingħatalu mill-qrati ta' pajjiżna skont id-dritt kostituzzjonali tiegħu. U kien is-suġġett ta' ħafna kritika meta qal li ma kienx ra raġuni valida sabiex jissiġilla l-Bank Pilatus wara li Ali Sadr ħarab f'nofs ta' lejl bil-bagali. U wara li sar magħruf li kien ta' struzzjonijiet sabiex ma jsirux investigazzjonijiet dwar il-Panama Papers għax ikunu qed jindaħlu. Intant fi stqarrija separata maħruġa mill-istess uffiċċju ġie marraf li twaqqfet kummissjoni għal ħatra tal-Avukat Ġenerali li mistenni jieħu post Peter Grech wara d-9 ta' Settembru. Proċess li se jitmexxa mill-imħallef emeritu Michael Malija bl-eks imħalfin Lawrence Quintano u Antonio Mizzi bħala membri.